Fajna din bil-testjar tagħna propju l-bira għamilna 3,377 swabs u minn dawn irriżultaw 121 cases pożittivi. Allura issa it-total ta' każijiet pożittivi huwa ta' 8,681. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ u dan kellna 105 persuni u allura issa t-total ta' nies li fiequ huwa ta' 6,406. Kompla jkollna bħalma konna qegħdin taraw ukoll f'dawk il-rendikonti li konna nagħtu kuljum tal-każijiet li kienu qegħdin jitilfu ħajjithom waqt li jkunu każijiet attivi tal-COVID u issa għandna 108 deaths. U allura t-total ta' każi attivi huwa ta' 2,167. Mill-aħħar ukoll aġġornamenti li kellna dwar l-imwiet, kellna żewġ imwiet oħrajn. Bekk aħna issa għandna 108, kellna mara ta' 86 sena li mietet il-bira fit-19 ta' Novembru fl-Isptar Mater Dei li kienet riżultat pożittiva fil-5 ta' Novembru. Kellna wkoll mara oħra ta' 75 sena li din mietet kmini dalgħodu fl-Isptar Mater Dei u din kienet pożittiva fl-10 ta' Novembru. Jekk inħarsu naqra lejn rendikont ta' l-imwiet li kellna f'din l-aħħar ġimgħa mill-aħħar bulletin kellna 16 il-persuna li mietu, fosthom kellna persuna ta' bejn 40 u 49 sena, kellna persuna oħra bejn 60 u 69 sena, kellna 8 persuni bejn 70 u 79 sena u kellna 6 persuni bejn 80 u 89 sena. Kondoljanzi lill-familjari u ħbieb ta' dawn in-nies kollha. Ħala numru ta' nies li kollna fl-isptarijiet tagħna għandna diversi isptarijiet issa fejn qegħdin jieħdu ħsieb każijiet attivi tal-COVID. Fosthom l-ITU għandna 13 persuna, l-etajiet huma għandna 4
bejn 60 u 69 sena u 9 persuni oħra tal-ITU bejn 70 u 79 sena. Fl-infectious diseases unit għanna 13 persuna, fil-wards l-oħra ta' Mater Dei għanna 42, Boffa għanna 20, St. Thomas għanna 22, Karen Grek maġba għanna kazijiet attivi, il-Good Samaritan għanna 77 persuna, Mount Carmel għanna 1 u Għawdex għanna 15 persuna u fost dawn hemm 2 li qegħdin fl-ITU ta' Għawdex. Palma qegħdin taraw it-total tal-każijiet jitla l-fuq, meta tħares lejn it-total kumulativ, simili ħafna bħalma qegħdin naraw f'pajjiżi oħra Ewropej, u jekk inħarsu lejn ix-xejra ta' dawn il-każijiet qegħdin naraw li bħala trendline tiela il fuq, però jkollna varjazzjoni bħalma dejjem ngħidu minħabba li n-numri tagħna huma pjuttost żgħar. Jekk tħares naqra lejn il-moving average, ġifieri dak l-average tal-każijiet li jkollna bħalissa qegħdin naraw li qed ikollna moving average ta' 121 fuq dan l-aħħar ġimgħa. Bħalma dejjem konna qegħdin naraw ukoll l-attenzjoni tagħna hija ffukata ħafna fuq dawk in-nies l-iktar li jistgħu jkollhom komplikazzjonijiet u anke bħalma qegħdin naraw ukoll imwiet minn meta huma jkunu pożittivi bil-COVID u allura l-attenzjoni tagħna baqgħet ukoll speċjalment ukoll fuq id-djar tal-anzjani fejn għandek il-riskju kbir li hemmhekk meta jkollok il-każijiet tinfirex, speċi anke bħalma rajna propju li kellna numru ta' homes li kellhom każijiet, però mill-ewwel hemmhekk aħna nkun qegħdin nieħdu l-miżuri meħtieġa biex tikkontrolla kemm tista' s-sitwazzjoni. U f'din l-aħħar ġimgħa kellna propju 5 tidjar tal-anzjani fejn konna qegħdin naraw li wkoll bqajna naraw żieda fil-każijiet u propju bħalma qegħdin taraw hawnhekk qegħdin ikollna numru ta' każijiet minn dawn id-djar. Meta tħares lejn il-kumplament tal-każijiet, speċjalment dawk li jkollna fil-komunità u anke jekk tħares lejn il-clusters qegħdin naraw li għandna predominanti il-każijiet tal-clusters li huma mid-djar tal-persuni stess u għalhekk aħna wkoll qegħdin inkomplu nsaħħu l-informazzjoni ta' x'għandu jagħmel persuna meta jkun pożittiv u anke kif għandek tieħu l-miżuri biex inti tevita l-kumplament tal-familja kemm jista' jkun ukoll jiġu pożittivi. U anka fuq il-postijiet tax-xogħol qegħdin naraw ukoll fuq il-postijiet tax-xogħol qed ikollna numru ta' clusters u nerġa' ntenni l-importanza kemm nistgħu lill-employers biex jekk fejn jistgħu in-nies ikunu qegħdin jaħdmu mid-dar dan hija strateġija tajba għalihom għaliex huma hekk ħajkollhom inqas nies li jkunu esposti, inqas nies li jimirdu u inqas nies li inti jkollok tpoġġi f'kwarantina minħabba xi każijiet pożittivi li jkollok. Għalhekk hawnhekk nappella lill-employers u anke lill-ħaddiema stess importanti għax għadna qegħdin insibu nies li għadhom xorta jekk ikunu ma jifilħux imorru għax-xogħol. Nifhmu li bħalissa u diversi viruses għaddejjin fosthom viruses tal-influenza, viruses tal-irjaħat komuni u anke il-COVID li ħafna mis-sintomi huma simili ħafna, però importanti li jekk inti tħossok ma tiflaħx għandek xi sintomi minnhom ma tmurx għax-xogħol għaliex inkella ħadd tkun ta' riskju għal kumplament tal-post tax-xogħol tiegħek. Bħala numru ta' każijiet li ġew minn barra kellna 13 u għad qed ikollna ftit ukoll social gatherings li qegħdin ikunu kaġun ta' ċertu clusters. Il-każijiet attivi wkoll bħalma qegħdin naraw qegħdin ikunu jiżdiedu minħabba propju l-każijiet anke meta tħares lejn il-moving average u jekk inħarsu lejn il-każijiet attivi kellna 59 persuna bħalissa li huma attivi li propju huma bil-lokalità tagħhom minn Għawdex. Meta tqabbel naqra l-etajiet, qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-każijiet li kellna din l-aħħar ġimgħa kienu ta' età bejn 25 u 44 sena, però nħarsu wkoll li tħarsu lejn din it-tabella li bħalma qegħdin naraw qed ikollna numru ta' każijiet ukoll li huma fl-anzjani. U jekk inqablu x'ġara din il-ġimgħa mal-ġimgħa ta' qabel qegħdin naraw li qed jerġa' jkollna dik iż-żieda f'dik l-età ta' bejn 35 u 44 sena u għalhekk hawnhekk qed nappella lin-nies nerġgħu biex noqogħdu attenti ħafna fuq il-postijiet tax-xogħol u anke jekk aħna ikollna xi noħorġu ma' xi ħadd hemmhekk importanti li aħna nkunu attenti għal miżuri ta' mitigazzjoni. Importanti ħafna li anke kana ħammur f'postijiet naraw li dak il-post ikun qiegħed isegwi l-mezzi ta' mitigazzjoni u li inti tkun qiegħed tħossok safe.
Pala average age tal-etajiet huwa ta' 42 sena u qed jindika wkoll fejn qegħdin ikunu l-maġġor parti tal-każijiet. Bħala imwiet qegħdin naraw li qed ikollna numru ta' imwiet kull ġimgħa u dan ikun qed jindika wkoll ġeneralment xi jkun qed jiġri fil-komunità u min huma dawk in-nies li jkunu qegħdin affettwati. U l-maġġor parti tal-każijiet bħala etajiet ta' dawk li mietu kienu bejn etajiet ta' 75 sena u 84 sena. Dan huwa l-age group fejn qed ikollna l-iktar nies li propju qegħdin jitilfu ħajjithom minħabba il-COVID. L-testjar huwa wieħed mill-istrateġiji forti tagħna fejn aħna wieħed mill-pajjiżi li qegħdin nagħmlu ħafna it-testjar u għalhekk komplejna niftħu wkoll il-hubs tagħna fejn issa anke fl-ajruport propju bdejna wkoll bir-rapid testing għaddej ħalli aħna nkun nistgħu iktar nagħmlu testijiet. U bqajna dejjem bit-testjar kemm tal-PCR testing kemm Malta kif ukoll Għawdex u anke bir-rapid testing. Fakkarkom fil-mezzi ta' prevenzjoni. Dawn huma mezzi ta' prevenzjoni li huma bbażati fuq ix-xjenza. Huma mezzi ta' prevenzjoni li qed rakkomanda kemm l-Aqda Dinjija tas-Saħħa kif ukoll CDC u anke ċentri oħrajn bħal CDC tal-Amerika li huma bbażati fuq evidenza ta' kif nafu li jinfirrex dawn il-virus. Huma bbażati fuq prinċipji sodi ta' l-ewwel waħda hija physical distancing, dan nafu li huwa virus li jittieħed minn persuna għall-oħra. Nafu wkoll li b'mod ieħor dawn il-viruses, id-droplets tagħhom jimxu sa distanza ta' 2 metri, allura importanti li dan il-prinċipju dejjem inżommuh ta' physical distancing minn persuna għall-oħra ta' 2 metri. Ġifier kull fejn tkun inti għandek toqgħod attent li tevita li tersaq qrib ta' persuni oħrajn. U għalhekk hemm dawk il-liġijiet aħna li għamilna biex inti tevita li jkun hemm nies li jkunu qrib ta' xulxin. Propju biex aħna nkun nistgħu nipproteġu lil xulxin milli nkunu esposti għal xulxin u għalhekk ukoll dik il-liġi importanti ħafna li ma jkunx hemm iktar minn 6 persuni barra li jkunu qegħdin jiltaqgħu ma' xulxin ħalli jekk dejjem innaqsu din il-firxa. Fakkarkom fl-użu tal-maskri qegħdin naraw li ħafna nies qegħdin konkorru wkoll ma' din il-miżura fejn nafu li l-użu tal-maskri jkun qiegħed innaqqas il-firxa tal-viruses fil-komunità. U vera hemm il-liġi li hija obbligatorja li aħna rridu nilbsu il-maskri, però wkoll rridu niftakru li meta aħna nkunu qegħdin insegwu dawn il-miżuri qegħdin nipproteġu lilna nfusna qegħdin nipproteġu lil ħaddieħor u għalhekk dak huwa importanti ħafna li għalhekk għandna insegwuhom dawn il-liġijiet biex aħna nkunu dejjem qegħdin nipproteġu. U l-hand hygiene huwa ħafna iktar importanti dawn iż-żminijiet għaliex nafu li hemm ħafna viruses oħrajn għaddejjin fil-komunità u dawn il-hand hygiene meta segwija inti mhux qed tipproteġi biss għal COVID imma wkoll qiegħed tipproteġi għal ħafna viruses u mikrobi oħrajn. Ukoll bħalma semmejt aħna bqajna għaddejjem blit-testjar tagħna fl-ajruport u propju minn din il-ġimgħa bdejna wkoll indaħlu ir-rapid testing. Il-lista ta' l-Amber Countries hija lista fejn aħna nkunu qegħdin nagħmlu monitoraġġ ta' x'inhi għaddejja s-sitwazzjoni f'pajjiżi oħrajn fejn nafu li hemm ħafna pajjiżi li għandhom rati ħafna iktar għoljin minn tagħna, allura chances li jista' jkollok nies li jiġu minn barra u jkomplu jkollna iktar influss ta' każijiet tal-COVID qiegħed hemmhekk u għalhekk propju li aħna qegħdin nagħmlu dan lit-testjar. Infatti, jekk inħarsu naqra ġara din il-ġimgħa għamilna 610 tests, propju issa qegħdin inkomplu nżidu l-ammont ta' testing la darba qegħdin indaħlu rapid testing u minn hemm badna 13 il-każ li propju kien pożittiv. Dawn il-każijiet dejjem infakkarkom li dawn mbagħad jitlu f'iżolazzjoni, nagħmlu l-contact tracing bħal każijiet l kollha li jkollna. Sa issa minn meta bdejna minn wissu għamilna 2439 tests l-ajruport u minn dawn konna sibna total sa issa ta' 78 każ. Fakkarkom li jekk tiżviluppaw sintomi, anka jekk tgħid isma' dawn huma sintomi li solti kolli bħala riħ komuni, importanti kelmu li t-tabib tagħkom ikun jista' jtikom il-parir tagħkom, ċemplu l-111 u aħna nkun nistgħu nibbukkjalkom test ħalli naraw jekk dan huwiex COVID.
Anka jekk joħroġ riżultat li huwa negattiv, jekk għadek bis-sintomi, importanti li inti ma tmurx għax-xogħol, importanti tfal ma nibbatuhomx l-iskola jekk għandhom is-sintomi. Inħallu 24 hours jgħaddu u mbagħad jekk naraw li aħna kellna riżultat li huwa negattiv, u mbagħad hemmhekk kun tista' tirritorna. Importanti biex nevitaw il-firxa. U nibqa' nerġa' nfakkarkom fuq l-importanza li dawk in-nies li jistgħu jiddownloadjaw il-Contact Tracing App, il-COVID Alert Malta, niżluha ħalli aħna nkomplu nsaħħu l-contact tracing tagħna. Fatti kellna uptake tajjeb ħafna sa issa u nirrakkomanda n-nies kollha li huma jistgħu jiddownloadjaw din l-app biex issa stess jiddownloadaw din l-app ħalli jekk inti tkun iltqajt ma' xi persuna li kien pożittiv inti tkun tista' propju tirċievi dik l-alert fuq il-mobile tiegħek u mbagħad tiċċempel il-111 ħalli propju tiġi ttestjat ukoll. Welcome everyone to this medical bulletin. Yesterday we performed 3,377 swabs, and from these resulted 121 positive cases. So the total number of positive cases is 8,681, and we have had 105 persons who have recovered, so the total number of recovered persons is 6,406. And we have had a total up to today of 108 deaths. And so the active number of cases is 2,167. We would like to appeal to everyone that we are in a phase of the pandemic which is being seen globally all over the world. Similarly to other countries, we are seeing quite a number of cases. We have an average of 131 moving average every day in number of cases. So the community transmission is high in the community, so we need to be aware of all the prevention measures that we have at our disposal to prevent the transmission of this virus, including the physical distancing of at least 2 meters from one person to the other, hand hygiene, which is important for the prevention of COVID and also other viruses which are circulating around us in the community at this point in time, and the obligation to wear a mask. It's important, we know WHO recommends the use of the mask, ECDC recommends the use of the mask because we know that it can reduce the transmission within the community and it can protect you and can protect those others around you. I appeal to everyone, if you are having any symptoms, call 111 so that we can assess your symptoms and book you a test for COVID, so you can have an early test also by means of even the rapid tests that we have also in place, so that we can care for you and recommend the measures that need to be required. Thank you. Mistoqsijiet? Il-wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci, Nigel Mifsud minn Television Malta. L-ewwel domanda hija dwar l-annimali, persuni li jrabbu annimali fid-djar u jkunu fi kwarantina jew pożittivi għal COVID. Jistgħu, pereżempju, joħorġu bil-kelb tagħhom għal mixja qasira, hemm xi arranġamenti partikolari, forsi ta' xi ħinijiet partikolari. Dwar dawk li għandhom l-irtsiet u għalhekk iridu jalfu l-annimali kuljum, jekk ir-raħħal ikunx jekk f'każ li jkun fi kwarantina jew pożittiv għal COVID, ovvjament jekk jistax joħroġ jalef l-annimali jew inkella jekk hemm xi arranġamenti partikolari. Semmejt id-djar tal-anzjani, x'inhi s-sitwazzjoni bħalissa u jekk San Vincenz de Paul jinkwadrax f'dan kollu x'inhi s-sitwazzjoni f'dik ir-residenza għall-anzjani. Din il-ġimgħa smajna ħafna rapporti dwar pjuttost inkoraġġanti dwar it-tilqima. 3 kumpaniji jinsabu fi stadji avvanzati fejn tidħol it-tilqima. X'inhu s-sentiment vera bħalissa? Malta jista' jkollha tilqima sal-aħħar tas-sena? Fl-aħħar net semmejt l-Amber Countries biex taġġornana jekk kienx hemm żieda ta' xi pajjiżi f'din il-lista. Grazzi ħafna. Iva, grazzi Nigel. Infatti kellna numru ta' nies li jkunu huma pożittivi jew inkella jkollhom kuntatt ma' persuni li huma jkollhom jew il-pets fid-dar tagħhom jew inkella jkollhom l-annimali pers li jkunu farms. Rridu niftakru li meta inti għandek persuni li qegħdin f'iżolazzjoni pers li huma pożittivi huma jew inkella li qegħdin f'kwarantina għaliex huma kellhom kuntatt, dawn aħna npoġġhom f'iżolazzjoni jew inkella f'kwarantina biex huma ma jiltaqgħux ma' nies oħrajn.
U allura hemmhekk aħna importanti li ma jkunx hemm din l-eżenzjonijiet għaliex inti ħajkollok riskju li jkunu qegħdin iltaqgħu ma' persuni oħrajn. Kellna sitwazzjonijiet bħal dawn infatti ħafna minnhom inkoraġġejnihom biex huma jkun jistgħu jsibu xi qrab jew xi ħbieb li jkun jista' jeħdilhom ħsieb l-annimali li għandhom fil-farms tagħhom, però anka il-veterinary services ukoll daħlu fiha din li qegħdin ukoll joffru l-għajnuna. Allura hekk qegħdin nappellaw ukoll lil dawk li qegħdin f'dan is-sitwazzjoni li wkoll ikellmu il-Ministeru responsabbli mill-veterinary services. Fuq id-djar tal-anzjani, iva kellna numru ta' djar ta' anzjani li b'mod xed kien qed ikollhom numru ta' każijiet li meta inti jkollok każ tibda tistenna li jkollok xi każijiet oħra u għalhekk aħna qegħdin nagħmlu lit-testjar mill-bidu lill-istaff u anka li jkun hemm lit-testjar lir-residenti kemm f'djar li ma fihom l-ebda każijiet imma anka speċjalment f'dawk id-djar fejn ikun hemm każijiet ħalli aħna nkunu żgur li naqbduhom mill-ewwel u nkun nistgħu niżolawhom. Infatti, f'Dar Pinto bħalissa għandna 74 active cases, f'Golden Care għandna 39 active cases, f'Zammit Club għandna 25 active cases, Casa Paula għandna 36 active cases, bat kellna dar oħra San Lawrence fejn hemm 7 active cases, u propju fl-SVPR hemm 13 il-resident li huwa active case u hemm propju 9 swali li qegħdin fil-kwarantina. Fuq it-tilqim iva qed jibda dak li ngħidu feċċ id-dawl fuq il-horizon fejn qegħdin issa wara diversi clinical trials li qegħdin javvanzaw qegħdin naraw li qed ikun hemm numru ta' tilqim għal COVID li qegħdin joqorbu ħafna lejn propju li jkun hemm l-liċenzjar tagħhom. Infatti l-EMA, l-European Medicines Agency, diġà bdiet rolling trial assessment li ġiet qed tagħmel l-assessjar ta' ċertu studji li u r-riżultati tagħhom propju biex ikun hemm iktar assigurazzjoni li jkun hemm dan l-assessment li jkun qiegħed isir ħalli eventwalment meta jkollhom l-applikazzjoni jkollhom diġà assessments li jkunu diġà imbdew u allura hemmhekk imbagħad l'EMA tkun qed tagħmel assessment kemm fuq il-kwalità, fuq kemm l-efficiency tagħhom u anke wkoll fuq is-safety. Niftakru li dan huwa proċess li jsir dejjem għall mediċini kollha, inkluż il-vaccines. Il-fatt ukoll li tibda tara li qegħdin naraw vaccines tal-COVID li qegħdin ikollhom l-effectiveness tagħhom li hija tajba ħafna li qegħdin iqarbu 95% dan huwa inkoraġġenti ħafna għaliex inti iżda ma jkollok effectiveness għoli iżjed taf li meta ħadd tibda tlaqqam hemmhekk iżjed ħajkollok nies li huma protetti. Xi ħaġa inkoraġġanti oħra hija li qegħdin naraw li l-effectiveness qiegħda tkun tajba wkoll fin-nies li huma anzjani li huma l-iktar nies li propju rridu nipproteġuhom għax bħalma konna qegħdin naraw huma l-iktar nies li aħna rridu nevitaw li jimirdu kemm minħabba li jkollhom bżonn l-isptar imma anke ħabba l-mortalità. L-għan prinċipali ta' tilqim huwa li inti tevita li kollok dak il-mart serju li tevita l-imwiet u mbagħad eventwalment li inti tkun qed tevita wkoll it-trasmissjoni fil-komunità iżjed ma inti tkun qiegħed tkompli tlaqqam lin-nies. Aħna hawnhekk qegħdin inkomplu nsegwu x'qed jiġri bil-vaccines, aħna qegħdin ukoll fil-joint procurement mal-Unjoni Ewropea biex aħna bħal pajjiżi oħra tal-Ewropa wkoll la darba din tkun il-liċenzjata l-vaccine u jkun hemm available, aħna wkoll Malta jkollna it-tilqim available għall-popolazzjoni tagħna. Fuq l-Amber countries din il-ġimgħa ma kellniex changes minn dawk li kellna propju l-ġimgħa l-oħra, fakarkom li dan ukoll qegħdin nagħmlu assessment aħna propju tal-positivity rate li jkollhom dawn il-pajjiżi biex bekk dawk li għandhom positivity rate li tkun għolja aħna nkunu qegħdin nagħmlu din il-restrizzjoni fejn huma jġibu test magħhom minn barra u dawk li ma jġibux aħna nkunu qegħdin nagħmluhom it-testjar fl-ajruport tagħna. Grazzi. Good afternoon, Professor Gauci. I'm Laura Kallea from Malta today. I just have a couple of questions. The first is regarding to Christmas. Despite what you and Health Minister Chris Fearn have warned, people are going to celebrate. Is there a way that we can celebrate safely, especially if we have elderly people in our households?
The second question is to do with the announcements of COVID deaths by Saha. They're no longer including underlying conditions. Is this because you've retracted it because people have criticized that it is insensitive, or is this because victims do not have underlying conditions? And our final question is to do with prison. We know that there are a couple of cases. Can you give us some details on how many active cases and how many recoveries? Thank you. Okay. Iva, mela, fuq il-miliet, eżat bħalissa tal-waqt nibdew propju Diċembru wkoll u jkollna ħafna nies li jkunu qegħdin jippjanaw il-miliet. Niftakru li dan il-miliet bħalma konna qegħdin ngħidu mill-bidu la darba qegħdin f'sitwazzjoni tal-pandemija, allura ħajkun miliet differenti. Għaliex nafu li aħna ma nistgħux niltaqgħu ma' ħafna nies għaliex hemmhekk għandek ċans iktar li inti tkun qed ikun hemm xi ħadd li jista' jkun pożittiv u jista' jitrasmetti lil ħadd ieħor. U anke rridu dejjem niftakru f'dawk in-nies anzjani u f'in-nies li huma vulnerabbli. Ħdimna ħafna biex nipproteġu l dawn in-nies li huma vulnerabbli u anke huma għamlu ħafna sagrifiċċju biex huma jkunu qegħdin innaqsu anke fejn imorru biex propju huma jibqgħu iktar safe. Dawn il-miżuri rridu nibqgħu għaddejjin bihom fil-miliet ukoll għaliex fil-miliet ukoll ħajjibqa' għandna trasmissjoni fil-komunità. U allura dawn il-miżuri ta' distanza tal-użu tal-maskri u li ma niltaqgħux gruppi flimkien għandu dejjem jiġi segwit. Importanti ħafna li aħna nistgħu tiċċelebra l-miliet b'mod li inti ma tkunx qiegħed poġġi lil ħadd ieħor f'riskju. Naħseb l-iktar rigal sabiħ li nistgħu nagħtu lill-qraba tagħna dan il-miliet hija li aħna nkomplu nipproteġuhom. U bekk aħna nkun qegħdin nipproteġuhom minn virus li bħalma qegħdin naraw jista' jkollu konsegwenzi fuq persuni fuq kulħadd imma iktar u iktar in-nies li huma vulnerabbli. Fuq l-imwiet bħalma aħna qed ngħaddu l-informazzjoni dwar l-etajiet tal-persuni u anka il-persuni meta kienu pożittivi biex ikollna indikazzjoni wkoll ta' dawn il-persuni. M'għandux għalfejn jingħata iktar informazzjoni dwar il-kondizzjonijiet li qed ikollhom il-persuni, issa rajnija xejra ta' li huma l-iktar kondizzjonijiet mediċi li persuni jista' jkollhom li jpoġġuhom iktar friskju, dak nafuhom qiegħda toħroġ ċara mill-epidemioloġija li qegħdin ikollna kemm Malta kif ukoll minn barra u dawn huma n-nies li l-iktar rridu nnejjem nipproteġu. Fuq il-ħabs, iva kellna wkoll hemmhekk numru ta' każijiet li kienu pożittivi fejn kellna numru ta' staff, hemmhekk ukoll kellna numru ta' inmates u mill-aħħar informazzjoni li propju għandna bħala inmates bħalissa qatt baqa' 2 każijiet li huma attivi u bħala staff qatt baqa' 4 każijiet li huma attivi li propju qegħdin fid-dar tagħhom. Għurru f-sanar tajf ma' Franka Lanza minn Net Television. Xtaqtek ftit, tkellim ftit dwar situazzjoni tal-Istar Good Samaritan. Kelmuna ħafna nies li ma jafux qed jiġi mill-familjari tagħhom li qegħdin hemmhekk. Apparti hekk barra hemm xi skips qed jintrema nistgħu ngħidu skart perikolus. Forsi tgħidilna ftit intom x'qed issegwu x'qed jiġi f'din ir-residenza. U kemm hemm pazjenti li kienu fuq il-ventilator u salvaw mill-COVID ma tilfux ħajjithom. U minnu li jingħalqet il-ward tal-Ophthalmic fi Meta Jdejsa biex tkun bħala riserva għal pazjenti tal-COVID u l-ħar mistoqsija xtaqtek ftit tgħidli kemm hu life factor u jekk għadx fadal immigranti li huma pożittivi attivi. Thank you. Il-Good Samaritan forsi nfakru naqra l-iskop għalfejn infetaħ il-Good Samaritan huwa għaliex aħna rajna li l-aħjar mod li inti meta jkollok xi l-ewwel każijiet mid-djar tal-anzjani, idealment inti qed toħroġhom minn dawn id-djar tal-anzjani ħalli inti tkun tista' tagħmel l-iżolazzjoni. U hemm djar li għandhom faċilitajiet ta' iżolazzjoni, hemm oħrajn li m'għandhomx daqshekk faċilitajiet ta' iżolazzjoni u propju għalhekk dal-Good Samaritan qiegħed hemmhekk biex aħna nkun nistgħu niżilgħu dawk l-anzjani li kienu fid-djar u npoġġuhom qegħdin hemmhekk. Dan huwa liċenzjat bħala long term facility fejn inti għandek kemm is-servizzi bħala kura bħala anzjani manka hemmhekk kun jistgħu jingħataw ukoll is-servizzi bħala dawn li huma pazjenti li huma pożittivi permezz tal-COVID.
U anka meta nħarsu lejn il-komunikazzjoni nafu li darba dawn huma pożittivi għal COVID, hemmhekk dawn ma jistax ikollok dak il-physical presence tal-relatives u tan-nies l-oħrajn. Simili ħafna wkoll fid-djar tal-anzjani fejn aħna daħħalna l-inizjattiva li jarawhom minn wara l-perspex u hawnhekk tajjeb ukoll li jista' jkollok komunikazzjoni anke permezz tat-telefon tal-persuni u anke dawk li jkollhom il-faċilitajiet ta' pereżempju tablets kun jistgħu wkoll jikkomunikaw b'dawn il-mezzi. Illum il-ġurnata li għandna dawn il-mezzi hemmhekk nistgħu nżommu l-komunikazzjoni iktar tajba. U anke naf li hemmhekk hemm ukoll tobba li huma dedikati li relatives ta' dawn il-każijiet li huma pożittivi ikun jistgħu wkoll jikkomunikaw mat-tobba li jkun jistgħu jirgwardaw ukoll li tuhom x'inhija s-sitwazzjoni ta' saħħa ta' dawn il-persuni li qegħdin pożittivi hemmhekk. Fuq każijiet li kienu fuq il-ventilator u llum nafu jekk tħares lejn in-numru totali ta' każijiet li kellna propju l-ICU u tħares kemm minnhom ġew recovered kien hemm numru minnhom però n-numru eżatt inkun nistgħu ngħaddulek iktar tard ukoll. L-R factor bħalissa għandna l-R factor li huwa dejjem dal-aħħar kien dejjem inqas minn 2. Irridu niftakru li aħna kemm nistgħu rridu nżommu l-R factor baxx, kemm jista' jkun biex it-trasmissjoni kemm jista' jkun tkun inqas fil-komunità tagħna perridu niftakru li iktar importanti li inti n-numru li konna fil-komunità ta' trasmissjoni jkun dejjem l-iktar baxx ħalli dejjem inti tnaqqas il-firxa. Well, of-sinar tajjeb, Professor Gawci, Jessica Rena mit-Times of Malta. L-mistoqsija, forsi nkompli mal-mistoqsija tal-kollega dwar il-vaccine. Kemm inti ottimista li forsi jkollna l-vaccine tinxteret man-nies sa Jannar? U mistoqsija oħra, il-clusters li tirrapportawna minn fejn jiġu l-każijiet, dawn jagħmlu persentaġġ żgħir tal-każijiet totali li nirrapportaw matul il-ġimgħa, il-każijiet l-oħra minn fejn jiġu f'dak il-każ? Grazzi. Għawieġeb naqa mistoqsija li kellna qabel fuq l-immigranti u koll li bħalissa għandna 7 active cases tal-immigranti. Fuq il-vaccines, rridu niftakru, bħalma semmejt il-proċess li inti kollok l-ewwel vaccine li tiġi liċenzjata. Dak huwa l-ewwel proċess li inti hemmhekk dik il-go ahead li din tista' toħroġ fuq is-suq, jiġifieri tista' tibda tingħata lill-persuni. Però mbagħad ukoll għandek il-manifattura. Nafu li dinja vaccine li makament trid ikollna availability għad-dinja kollha għaliex dinja pandemija li hemm mifruxa ma' kull imkien. U kulħadd irrid din il-vaccine biex kulħadd ikun jista' jikkontrolla s-sitwazzjoni li qiegħda. Ġifieri inti għandek perjodu fejn sakemm ikollok il-manifattura ta' dan il-vaccine ħajgħaddu numru ta' xhur u allura ma nistgħux nistennew li ħajkollna il-vaccine available la darba tiġi liċenzjata għal kulħadd fid-dinja kollha. Ġifieri mbagħad ikun hemm dak li qegħdin naħdmu fuq il-prioritization ta' min huma l-iktar gruppi ta' nies li jistgħu jkunu jibbenefikaw mill-vaccine propju fl-ewwel dożi li propju nibdew nirċievu. U għalhekk huwa importanti li issa dan it-tant aħna rridu nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' prevenzjoni sakemm aħna mbagħad ikollna li kulħadd propju jkun imlaqa. Fuq ukoll qegħdin nħarsu lejn il-clusters bħalma dejjem għedna, il-clusters qegħdin ikunu persentaġġ minn dawk il-każijiet li qegħdin naqbdu u aħna qegħdin ikunu diligenti ħafna anke fil-case management u anke fil-contact tracing biex kemm tista' tipprova tillinkja dak ngħiduhom map linking il-każijiet ma' xulxin u propju għalhekk aħna nkun qegħdin naraw li minn fejn l-iktar ġejjin. Ftakru li minn meta bdejna bil-pandemija kien qed kollna scenarios differenti, pereżempju fis-sajf konna qegħdin naraw ħafna clusters relatati ma' postijiet ta' entertainment. Dawk anke bil-miżuri li ħadna numru minnhom qegħdin jonqsu. Però mbagħad ħajkun hemm numru kbir ieħor li huma każi sporadiċi. Dawk li mhumiex clusters huma każi sporadiċi fejn inti ma tkunx qed tagħmel linkage wieħed mal-ieħor. U allura hemmhekk ma tkunx qed issib eżatt minn fejn il-persuna jkun ħadd din l-infezzjoni. U għalhekk rridu noqogħdu attenti bil-miżuri għaliex inti persuna jista' jiltaqa' ma' persuna li forsi dan m'għandu l-ebda sintomi imma hu jkun qiegħed jittrażmetti. Għalhekk għandna l-mezzi ta' prevenzjoni rridu naħduhom biex propju jekk tiltaqa' ma' dawn nies tevita li tinfetta ruħek.
Il-wara nofsinhar tajjeb Prof Gawci, Aman Portelli minn One News. Tliet ġimgħat wara li beda rapid testing f'pajjiżna kif inhu għaddej il-proċess u kemm saru testijiet permezz ta' rapid testing u mistoqsija oħra biex inkompli mal-kollegi ta' qabli dwar il-vaċċin. Din il-ġimgħa smajna li aktar kumpanijiet ikollhom aktar effettività fil-vaċċin tagħhom. X'iddetermina l-effettività tal-vaċċin? Grazzi. Mela, rapid testing aħna daħalnieh ukoll simili ħafna ma' pajjiżi oħrajn Ewropej li wkoll qegħdin jinvestu fir-rapid testing u anke l-Unjoni Ewropea qiegħda tinkoraġġixxi l-użu tar-rapid testing. Aħna minn meta bdejna bir-rapid testing sa issa ftaħna l-ħabb ta' Boffa fejn propri qed jiffoka fuq ir-rapid test għamilna 2872 tests u minnaw dawn kellna numru ta' każijiet fejn kellna 156 li ġew pożittivi bir-rapid testing u minn dawn kellna 78 li ġew pożittivi permezz tal-PCR. Barra dawk ukoll kellna numru li propju bdejna din il-ġimgħa ukoll fl-ajruport tar-rapid testing. Fuq il-vaksin jiddependi ħafna kemm tkun qiegħda tkun effective il-vaksin minn diversi fatturi fosthom propju kemm din il-vaksin tkun qed tagħmel elicitation tar-rispons fis-sistema immunitarja tal-persuna meta inti tagħti il-vaksin. Hemm diversi modi kif vaksin tagħmel immunity fil-persuna li inti għandek minnhom li huma l-antibodies li jinbnew biex inti tkun tista la darba terġa' tiltaqa' ukoll mal-virus u mbagħad tkun tista' tiġġieled kontra dan il-virus u mbagħad għandek ukoll ċelluli bojot li jkunu qegħdin jinbnew ukoll biex ikun jistgħu jiffaċilitaw iktar l-immune response. U dan huwa kollu li dawn il-manufatturi qegħdin jaħdmu fuq biex kemm jista' jkunu qegħdin jeliċitaw din l-immune response meta tingħata din il-vaccine biex persuna propju jkun preparat la darba mbagħad ikun jista' jerġa' jiltaqa' ma' dak il-virus. Good afternoon, Professor Gauci. Sam from Loving Malta. My first question pertains to the COVID-19 alert app. You said that 17.4% of the population downloaded it. Would you say then was it a success or a failure in your opinion? Secondly, about the vaccine, is it going to be made compulsory for, say, travelers or people who want to mingle as they did pre-pandemic? And lastly, about the Good Samaritan facility. So how many doctors and nurses are assigned there on a full-time basis? How can you assure people that patients are receiving adequate treatment over there? Some patients have died over there, so why weren't they transferred to Mater Dei before? And is it possible to see some photos of what it's like inside? Thank you. Fuq il-COVID Alert app, basikament dan għandek l-għanet digital age, ġivi above 13 years of age, ġivi tħares lejn il-popolazzjoni. Limitation ieħor huwa it-tip ta' mobile phone, tip ta' smartphone li jkollu persuna. Jiġifieri hemmhekk numru fil-popolazzjoni tagħna simili bħal barra minn Malta li sfortunatament ma jistgħux jiddownloadjaw din l-app għaliex propju il-mobile tagħhom mhuwiex smartphone jew inkella mhuwiex smartphone ta' livell li jkun jista' jieħu din l-app. Jiġifieri hemmhekk għandek ċertu limitazzjonijiet. Aħna rridu li jkollna iktar percentage u għalhekk dejjem nagħmlu dan l-appelli u wkoll niddependu ħafna fuq l-għajnuna tagħkom bħala ġurnalisti biex ukoll tippromovu din l-app ħalli kemm jista' jkun iżda ma jkollok nies fil-popolazzjoni li propju jiddownloadjawha iktar importanti. Però iktar importanti milli jiddownloadjawha biss hija li jekk il-persuna jkun pożittiv dan jkun qed jingħata code min-naħa tagħna importanti li hu jidaħħal dak il-code fil-mobile phone tiegħu ħalli bekk imbagħad tkun tista' toħroġ l-alert lill-oħrajn. Ġifieri nappella biex in-nies ikomplu jiddownloadjaw din l-app. Fuq it-tilqim bħalma diġà qedna din mhux se tkun compulsory, aħna nifmu li ħafna nies qegħdin jirrealizzaw kemm hija serja din il-pandemija, kemm diġà laqtet nies, nisimgħu ħafna rendikonti minn nies li huma stess huma kienu affettwati. Nitkellmu mal-istaff li jkun qegħdin jikkuraw il-pazjenti direttament kemm fl-ITU wkoll fil-wards min-naħa tagħna bħala saħħa pubblika tkellem lin-nies nafu li hemm
l-imwiet, nafu li hemm in-nies li daħlu l-isptar, nafu li hemm nies li qed ikollhom jibqgħu b'ċertu wkoll sintomi wara, u allura il-fatt li ħajkollna din il-vaccine li issa qegħdin naraw vaccine li hija għandha effectiveness li hija għolja ħafna, hawnhekk qegħdin naraw li n-nies qegħdin jaraw din bħala xi ħaġa li isma' ħatkun qiegħda tipproteġihom. U l-fatt li aħna wkoll f'Malta għandna uptake tajjeb ta' vaccines oħrajn, pereżempju l-vaccines ta' tfal, hemmhekk tawgura li l-poplu Malti jkun qed jiġi beħġaru u aħna ma nħossux li għandna bżonn u għalfejn li din nagħmluha obbligatorja. Fuq il-Good Samaritan, għal-met huwa sptar li dan huwa wkoll jiġi mmexxi mill-privat, però hemmhekk ukoll ikun hemm qegħdin insegwu wkoll x'qiegħed jiġru kif qed jiġu trattati il-pazjenti u kif jiġu kurati il-pazjenti hemmhekk. U niftakru wkoll li dan jekk inti għandek pazjent li m'għandux bżonn kura at intensive therapy unit, dan ikun qed jiġi kurat f'dan il-post stess li wkoll ikun qiegħed jopera l-aqwa kura wkoll li jkollu bħala long term facility. Dawk il-mistoqsijiet ħaniġu fit-tmiem ta' dan il-bulletin mediku għallum nixtieq nirringrazzja lilkom ġurnalisti li qegħdin twasslu dawk il-mistoqsijiet li għandhom il-pubbliku, nappella lill-pubbliku biex ukoll fejn għandkom mistoqsijiet tistgħu tirrikorru ukoll għall-website tagħna fejn hemm ħafna informazzjoni, għandna ħafna standards hemmhekk ukoll ippubblikati ta' kwalinkwa postijiet li huma miftuħin ukoll biex intom tkun tistgħu tħarsu lejn dawn l-standards u tażlu fejn huma dawk il-postijiet li qegħdin jimxu ma' dawn l-standards. Aħna qegħdin inkomplu nsegwu wkoll bl-enforcement minn naħa tagħna minn diversi entitajiet biex inkun nistgħu nofru dawn il-postijiet l-iktar kemm nistgħu naqsu r-riskju f'dawn il-postijiet. Nappella l kulħadd jekk għandkom is-sintomi ċemplu l-111 ħalli aħna nkun nistgħu nofrulkom it-test u iżjed ma jkollna nies li huma pożittivi hemm barra li jinqabdu kmieni, iżjed għandna ċans li aħna ikollna iktar firxa tal-COVID u tal-pandemija. Grazzi, stay safe.